Sister Teresa, insellimlek u ngħidlek il-paċi tal-Mulej kun miegħek. Sister Agostinjana, nixtieq ngħidlek ftit jiena inti li sa tismani. Kif jien sibt ruħi fuq il-YouTube. Veru li jiena kont għallima għal snin twal nallem il-computer u ma nsibx problema ġifieri meta niġi biex naħdem fuqu għalhekk hemm issa qed nibda ninsa. Imma ħa nirrakkuntalek daqsxejn. Jien kif sibt ruħi li ħa niltaqa' miegħek permezz tal-YouTube. Inti li ħajrnexxielek issib dawn il-programmi, x'inhuma dan il-programmi. Mela jiena għamilt għal snin twal kont mistiedna biex nagħmel programmi spiritwali fuq Radio Marija. Bdejt jidilli mid-2008 u għadni qed nagħmel l-aħħar wieħed, ġiet nagħmel l-aħħar wieħed sabiħ ħafna fuq il-Madonna ta' Tonino Bello. U jiena xi ġrali għaliex jiena inti qed tintaqa' miegħi xi ġara. Dawn il-programmi jiena li kont nagħmel kienu programmi spiritwali, lezzjo divina tista' tgħid. Kont insib xi passage mill-Vanġelu li jolqotni ħafna u dak li jkun il-Mulej kellem lili permezz tiegħu kont nipprova nixxerjah. Kienu jgħiduli biex nagħmel dawn il-programmi, bdejt l-ewwel programm niftakar kien fuq il-computer fil-fatt, imma mbagħad bqajt nagħmel xi programmi live u kont nagħmel programmi li mmur nirrekordjhom. U dawn il-programmi kont intihom titli hekk li kienu joqtuni aqde fil-barra fil-fond, Alla huwa mħabba, sejjer inħejjilek post. Issa kull programm, kull skeda kif min jaf kemm hawn minnkom li tisimgħu Radio Marija u vera. Kull programm ikollu skeda ta' 14 il-programm jew 13. U jiena li ġara huwa dan, ġifieri jiena ġattilhom li qed nagħmel l-aħħar wieħed, fil-fatt laqas qed immur hemmhekk għax l-ġieħhom bad meta tikber laqas jibda jippermettilek li tagħmel għandi bżonn ta' aid biex nimxi. Allura jiena qed nirrekordjhom minn hawn peress li jiena mitħla kif għattilkom tal-computer. Għalija mhux diffiċli li jiena nirrekordja, nibgħat il-tekniku, t-tekniku jwiġibni ġifieri u jirranġa jekk hemm xi editing u mixjin hekk nagħmel nisperaw falla li nispiċċaw dan il-programm għax ma nafx id-dejta tal-Mulej, il-Mulej għandu dejta ta' hemmhekk għandu computer issa u għandu d-dejta kollha miktubin bil-lista meta sa jsejrħinna mingħajr biża' ta' xejn sa jsejrħinna biex din il-ħajja tagħna li qegħdin ngħixu hawnhekk forsi jimnikta nħossuna weħedna ixinhi jew bil-mart ma dik ta' tinbidel issa nipprovettaw minnha biex imbagħad immorru ngħixu fejn l-għajn qatt ma rat, jgħidilna Pawlu la widna qatt ma semgħet u l-ebda qalb ta' bniedem ma tista' tobsor x'ħejja Alla għalik. Allura dan il-programmi jien imbagħad ġifieri kont nissetilhom għax kienu jgħiduhomli u s-setil jgħidhom ġo folder. Għandi mid-2000 date sa 2000 li miexja din 24. U jiena għandhom il-verità qiegħda kwieta waħdi fil-kamra u għadthom jarem illum ħan iddedikah biex nisbarazza il-computer għax kienet fadalli fih lessons li ftit li waqaft mill-iskola, lessons u eżamijiet u x'nafih. U f'mument minnhom ġieni dan il-folder programmi ta' Radio Marija, nsemmejtu jien. U miexi dan miexi lejn il-bin biex narmiħ, ġant sa dan jien, sal-Mulej sa sejjaħ li sa dawn,
warajja x'sa jiġri. U miexi fil-bin, fdeħel fil-bin, inħoss vuċi, mhux vuċi jiġifieri xi estasija u hekk ta' minix. Ma jiġifieri ħassejt hekk, min jgħidli imma inti da għalfejn sa tarmihom, tant tagħmlu ġid, tagħmlu ħafna ġid lili. Ngħidilkom eżis semmija xa nibda nseħħilkom eżis semmija ta' palma kont ngħidilhom fuq Radio Marija. Jew eżis ħbieb kif tridu. Imma jiena dawk għamluli ħafna ġid. Għax meta inti tkun qed tipprepara u timraħ fl-ispiritwalità, inti qed isir ġid għalik u tipprova meta tintaqa' ma' xi problema. Tajt jiena dina tal-issemmija tant għattilhom itfa' fuq l-ispalla tal-mulej għax spaltu tifla u jiena ġitni il-problema qed nipprova nsolvija waħdi, ejja nagħmel bħalma tl-issemmija u nitfaħħa fuq spaltu għax inħossha tqila wisq biex inġerraha. U jgħinuk dawn il-programmi jgħinuk. Allura ħassej din il-vuċi, ma nafx ħan irrepeti, taħx, sirt nirrepeti. Tgħidli, imma inti tfaħħom fuq il-YouTube. Forsi jkun hemm min jisma' xi kelma, tolqtu u jersaq lejja, hekk ħassejt. Il-mulej jgħidli. U allura peress li jiena l-grazzja tal-Lewġ vera kont jiena ħafna mitħla tal-kompjuter u ġveru jiena ma' affarijiet insejthom mhux biex kont nallem ħafna nies jiena xil-qudiem kont nallem il-periods, nies li għalmu d-dottrina u kienu jitolbuni sister jien nixtieq nniżżel xi video clip mill-YouTube u mela li ejja ħanurih u nuriju. Ma sister jiena rrid il-music biss mhux il-video allura lesson oħra biex kif tifred il-music. U jiena mela kif il-muletini saħtex biex dejjem ikollok dik is-saħħa, vera, ġieli l-ġieħ ma jħallikx. Ngħid mela jien se niddedika din is-saħħa li qed itini l-mulej biex nagħmel dan li qed jitlobni. Għax aħna żis-semmija tinsewx. Kollha kemm aħna obbligati li nxerrdu l-kelma tal-Alla mal-oħrajn. U jiena qed nitfa' dawn il-programmi bil-mod fuq il-YouTube huma programmi li jiena tajthom titli, sejra nħejjilkom post, tħallix qalbek titħawwad, Alla huwa mħabba u hemm ħafna titli oħrajn. Għamilt programmi fuq Santa Teresa, fuq Santa Rita, issa fuq il-Madonna, li huma sbieħ ħafna l-Madonna kif kienet tgħix mhux bħala omna nkurunata u fil-ġenna reġina tas-sema u tal-arda kifa u nifirħula. Imma Marija li kienet timla l-ilma mal-oħrajn mixja ma' sħaba tilbes malaj il-gejxa ħatmur mal-ommijiet l-oħra tistenna lil Ġesu bina ġej mill-iskola toqgħod bil-qiegħda fil-għaxijiet titkellem ma' sħaba. Xi mument sħaba jgħidu l-isma' Mari ċaret qed isir abjad ta' u Mari tgħidilhom ommi vera żożija qed taħrabli. U ktib sabiħ jekk irnexxieli nispiċċah dak għadu qed nillestih biex joħroġ programmi fuq Radio Marija, imma mbagħad jekk irnexxieli xi ma nafx se fejsa wassa. Jiena nitfa' ukoll fuq il-YouTube. Issa jiena nixtieq xewqa waħda minn għandkom. Mela dawn se jkunu programmi l-iskeda tkun jew 14 programs jew 13 f'kull skeda. U jien se nibda nitfa' programm skeda mhux programm. Issa inti jekk ftaħt programm u tajt Riva oġobni ħanisma' t-tieni wieħed. Le, ma nixtieqekx tagħmel hekk, nixtieqek tagħmel din il-ħaġa. Mhux li tiftakru, ma jistax ikun tiftakar dak kollu jgħidulek, mhuwiex twil, qatt ma seta' jieħu iżjed minn 30 minutes dal-programm, in between hemm song li taqbel ħafna ma' dak li nkunu qegħdin ngħidu, fil-bidu hemm dik is-signature tune u fl-għeluq ukoll. Jiġifieri jien lilek nixtieqek li taħtaf kelma waħda jew sentenza minn dak li jkun qed jingħad u
ħaddana miegħek għax dik tkun għalik. Mulej ikun qed jgħidha lilek u lilek jista' jgħidlek mod u lili jista' jgħidli mod ieħor. Allura mbagħad sib xi mument u tkellimha miegħu. Kellimha, alla tajt ħanaqbad programm, ejwa ħanisma' ieħor, ħanara x'qalet. Le, dak kien isir wieħed kull ġimgħa. Allura inti jew tisimgħu wara 3 ijiem jew wara ġimgħa, ara inti, mhux taħtaf kollox flimkien, ħalli isir il-ġid. U baċċini x-xewqa l-oħra tiegħi li rrid ngħidlek. Jiena dan li qed nagħmel fuq il-YouTube ma mhux qed ikidni kemm ħajkun hemm subscribers, kemm ħajkun hemm viewers, l-importanti mhux dan. L-importanti li jsir il-ġid, li l-kelma talla kun qed tiġi imxerda biex jiena nagħmel mill-aħjar, inxerrida, inti tipprova tagħmel mill-aħjar. Xerred dak li jolqot lilek. Wisq importanti da. Issa, jiena li nixtieq ikun dil-ħaġa li inti, għax inti meta tgħidlek jiena ftit ilu li tfajt xi ħaġa, pereżempju fi 28 days, hemm 300 ma nafx kemm diġà viewers. Ma importanix min numru tal-viewer, għax inti viewer tista' tkun qafast. Smajt li ħajitkellem jew kanta tajtu din xini u talaqa. Allura inti waħda mill-viewers. Inti jiena ma nkunx naf inxterditx il-kelma talla, u xax nixtieq inkun naf, imma nixtieq li jsir il-ġid miegħek li tidħol ħafna iżjed f'intimità ma dan il-qdusija ta' Alla tagħna mimli mħabba u tenerezza għalik u għalija. Għandu xewqa li jintaqama. Mimli xewqa, mhux int għandek ix-xewqa tintaqa' miegħu, taġili anka jien għallinna ftit ilu fil-pretka, da tkun sejra inti biex tajt ara ħammur kappella fejn Ġesu għax hemm l-aħjar. Mela mhux hekk. Inti għandek tinżel għax hu imġennen jistennik. Jgħidlek ħajma fl-aħħar ġejt jew fl-aħħar qiegħda tkellimni daqsxejn għax hu jinsab ġo fija eżis semmija. Nidħlu f'mitla ma' dan Ġesu. Allura jien x'nixtieq biex ma ngħidx u ma ngħidx jien. Jiena nixtieq ħaġa waħda, nixtieq li inti dik is-sentenza li tolqtok jew vers iktbu fil-comments. Għajt jien kemm laqtitni dis-sentenza, kemm buħanin il-mulej. Tafx qal il-mulej li jiddifetti u d-nubit tiegħu mhumiex problema għalih, anzi huma ġawra għax sa jiġbduh iktar lejja. X'il-mulej jinġibed lej min niżjed dajjef, lej min niżjed batut. Il-Marija kemm laqtitni din is-sentenza u xerrida. Xerrida għaliex, mhux jien biex inkun naf li inti smajt il-programm dak imbagħad jagħmel il-mulej. Imma biex inti qed ixxerred dik il-kelma li laqtetlek tajt ommi tassew jekk dik ma tkunx indunat. Bil-komment tiegħek inti ġala tinduna. U jekk tinduna nkunu qegħdin nagħmlu l-ġid tal-xulxin, nkunu qegħdin nagħmlu doverna inxerdu il-kelma talla lil xulxin. Mhuwiex dover tal-isqof, tal-papa, tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tan-nies tajba, hija dover tiegħek, tiegħi u ta' kulħadd. Jinxerdu il-kelma talla mal-oħrajn. Alla niktbu f'dan il-komment se tifhmuni tinsewx. U anzi, jiena ġan nitolbok xi ħaġa oħra, inti għandek bżonn ta' xi talb toqgħodx tiddejja, ikteb jista' jkun li ikun hemm u mhux dejjem ikolli dik is-saħħa li jiena nirrispondi mhux dejjem, jista' jkun li ma nirrispondikx, imma ma jfissirx li ma nkunx rajt dak li inti ktib. U jekk tgħidli itlob li għat-tifel sister għax qed jaqbad ħajja ħażina, itlobni għall-ommi sister għax tajt x'marda għandha kemm tħossha weħeda, itlobni għalija x'luġieħ li għandi ma niflaħx nissaport. Tibżax, inti ikteb u kun żgura li inti sa tidħol fit-talb tiegħi flimkien mal-komunità tiegħi. Issa jiena ngħidlek x'inhu se jkolli inħares għax ninsa jien ukoll.
għamilt, jena nizzilt issa l-ewwel skeda, l-ewwel programm, l-ewwel skeda li kien jismu Alla huwa mħabba li kien sar jidilli fit-2010 jew 11 da. Alla huwa mħabba sa jilaqana ma' diversi personaġġi bibliċi li sa jgħinuk dawn tiskopri li meta inti tagħmel pass lejn Alla fl-imħabba tiegħu taf sa jagħmel, iqum minn fuq it-tron tiegħu u jagħmel 100 pass lejk. Inti tagħmel pass wieħed u huwa jagħmel 100 pass lejk. Il-programm u stedina għalik biex konvinzjoni u determinazzjoni tipprova tagħmel dan il-pass lejn dan Ġesu tagħna. Hekk kif inti tgħidli jien sur ma tafx int x'jien u ma tafx int x'jien, int kif int. Għamel dan il-pass b'determinazzjoni. Hekk kif int bil-problemi, bid-diffikultajiet u bid-nubiet tiegħek. Bat m'hemmx għalfejn inkompli x'qed ngħidlek hawnhekk biex tagħmel tikteb xi kelma li tolqtok, naħseb sa nieqaf hawnhekk għax sa ngħijjik, Jiena nipprova dan se nagħmlu fil-bidu ta' dan il-programm mela ta' dan li semmejt Alla huwa mħabba 14 il-programm. U ma' kull skeda nipprova nerġa' nkellimkom u nispjegalkom naqra fuq xiex ikun ġej il-programm. U allura jiena nixtieq issa nsellmilkom, nirringrazzjakom ħafna li qattu tisimgħuni, infaħru dejjem lil Mulej u ġvera ngħidulu tifħir u glorja lilek Mulej.